Sabiex jaqraw l-aktib, għaw tfalli ma tanċnafom, oħraj li huma ħbib. X'kost meta nisma' storja, xi ċajta jew tad-daqq, tal-biża mamma mija, jew waħda li qatt ma smajt. Jina noqgħod ferm attenta x'dawn l-istejjer veru żbib, jien il-ħotba ferm inħobbu. Naqra kif kemm li fraħbi, jina noqgħod ferm attenta x'dawn l-istejjer veru żbib, jien il-ħotba ferm inħobbu. Naqra kif kemm li fraħbi. Rosset tfal kemm tafu tkantaw, jien Miss Grace f'isem l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu bi storja oħra ħelwa lilkom. Nispera li tinsabu tajbin u qegħdin għall-lest biex tissimu l-istorja. L-istorja tal-lum jisimha Pito u Pita. Kidba ta' Daniella Zerafa u disinni ta' Matthew Stroud. U jew inħarsu naqra madwarna tfal, x'aħna naraw? Jien qed nara kokka. Jien qed nara żewġ pitir rossi. Jien qed nara siġar, wera u ħaxix. Qed taraw bħali intom. Mela fejn se jmorru bl-istorja llum? U x'irridu nagħmlu biex inkunu nafu xi ħaġa żgħira fuq l-istorja? Naqraw il-ħarsetta, bravi tfal! Ejjew naqraw il-ħarsetta. Pito u Pita huma żewġ pitir rossi gustusi u fir-riħa u l-għaxqa tagħhom jittajru u jilagħbu flimkien. Sħabhom spiss jarawhom ma' kokka l-ġmil tagħha jisimha' Muki u jistaġbu kemm jidru jinġibu u jinħabbu flimkien. Imma Pito u Pita kif spiċċaw ma' din il-kokka? U minni Petrina? U tgħid ma' min joqogħdu jilagħbu noli u pulizija u ħallilin? Ejja magħna fid-dinja ta' Pito u Pita u malajr issir taf kollox. Ktieb miġjub mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu flimkien mal-Horizons. Kemm tidher sabiħa din l-istorja, xkurzi ta' qabditni. Ejja tfal, naqraw l-istorja. U fl-aħħar tal-istorja tfal, għandi ftit mistoqsijiet għalikom. Jekk tkunu tafuhom kollha, ibatuhom kollha, jekk tkunu tafu xi ftit, ibatu ftit. Ibatu dejjem b'mod elettroniku ir-risposti tagħkom lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Muki hija kokka għarfa, hija tgħix f'tarf fir-raħal f'bejta kbira u sabiħa. Muki bniet il-bejta tagħha fuq siġra. Għolja biex tkun tista' tara dak kollu li jkun għaddej fir-raħal tagħha. Hija għandha għajnejn kbar, tondi u jleqqu. U għandha qalba tajba u ħanina. Muki m'għandix tfal tagħha. Imma fil-bejta magħha bħalissa qed trabbi żewġ pitir rossi żgħar li jisimhom Pito u Pita. Xi ħlew tfalu! Meta rathom għall-ewwel darba, Muki qaltilhom: kemm intom tkejknin u gustusi! Naf li ma tantx tafuni, imma naf li se nsiru ħbieb kbar għax inni ħafna nistenna li nsir nafkom. Muki tuħu ħsieb dawn il-pitir rossi billi tagħtihom x'jieklu minn dak li taqbad u tnatfilhom ir-rix biex iħossuhom sbieħ u notfa bħalma hi Muki l-kokka. Meta tnaddafhom u jimlew żaqhom, erħilhom isemmu leħinhom. Psit psit, psit psit, psit. Kemm aħna ferħanin? Grazzi Muki, grazzi Muki. Kemm hemm imħabba bejniethom tfal xi ħlew u l-imħabba ġġib il-ferħ. Il-mama proprja ta' Pita u Pito kienet pitir rossa l-ġmil tagħha jisima Petrina. Iżda din kellha ħafna tfal
u ma setiċ tuħossi bon kolla. Bekk, talbet lajnuna ta' mukki l-kokka. Għalix kulħad kien jaf kien kella qalba tajba u kien tħobb tgħin lil kull min ikollu bżonna. X'se naqbad nagħmel kif ħanlaħħaq? Staqsieta Petrina. Jien nista' ngħinek, weġbita mukki, imma aħna Piti Rossi u inti kokka, qaltilha mamma Petrina. Taqsek, komplit mukki. L-imħabba taqqadna fl-imkien. Jien nieħu gost nieħu ħsieb li l-Piti Rossi żar tiegħek. Bsitt bsitt. U hekk naraw kif ħadd tkompli l-istorja. Pito u Pita jafu li mukki l-kokka mhijiex il-mamma propja tagħhom, imma xorta jħobbuha ħafna. Magħha jħossuhom. Siguri u ferħana għax tuħu ħsiebhom u tħarisom mill-perikli. Jiena nħobbkom ħafna, spiss tgħidilhom mukki. U huma jirrispondu billi jannula għanja sabiħa kif jafu jannu biss il-Piti Rossi. Psitt mukki, psitt, psitt, psitt! U wara għanna il-Pito u Pita u Muki u l-imħabba ħirġa minn qalbhom. Xieħlew tfal kemm huma kuntenti. Lill-mama propja tagħhom iħobbuha ħafna wkoll għaliex jafu li jitħobbhom u tixtieq li tarhom jikbru sbieħ u b'saħħithom. Muki l-kokka tieħodhom jaraw lill-mama tagħhom u lil-ħuthom. U tgħix kemm jieħdu gost jilabu u jtiru fl-imkien. Il-mama tagħhom dejjem tbushom bewsa kbira qabel imorru lura ma' mukki l-kokka. Oqogħdu bravi ta' tgħidilhom u qobdu lil mukki daqs li kieku omkom. Il-logħba favorita ta' Pita hija Noli. Fil-waqt li ta' Pito hija Pulizija u ħalli lejl. Meta jiltaqgħu maħutom, l-għaxqa tagħhom jilabu dan il-logħob. Peress li jkunu ħafna l-avventura tiżdied, mhux vera tfal meta tkunu ma' sħabkom jew maħutkom u tkunu ħafna tilabu tieħdu gost aktar u ġvera u l-avventura tkun ikbar. Mukki l-kokka tgħidilhom li meta jikbru u jkunu talmu sew jikkaċċjaw u jżommu lilhom infushom indaf ikunu jistgħu jmorru jgħixu mal-mama tagħhom Petrina. Moħħkom hawn tgħidilhom ħalli tikbru u titalmu u tkunu tafu tieħdu ħsieb tagħkom infuskom. Imma sakemm jikbru Pito u Pita se jibqgħu jgħixu fil-bejta ta' mukki. Huma kuntenti ħafna jgħixu ma' mukki għax jafu li din tħobbhom ħafna wkoll u qed tgħin il-familja tagħhom. U kemm għandna qlub tfal. Qed tara tfal iħobbu wisq lil xulxin u jkun hemm aktar ferħ u ġvera u mukki għenet lil Petrina biex trabbi iż-żgħar tagħha xi ħlew. Sabita eżatti meta kellha bżonn. U mukki offritilha l-għajnuna tagħha. U Petrina laqet l-għajnuna tagħha. Issa tfal, għandna xi mistoqsijiet għalikom. U hekk intom jirnexxielkom tirrispondu xi ħaġa minnhom ħalmettilkom ibatu omna. Li min di trabbi mukki l-kokka fil-bejta tagħha issa di ħafifa. Kif ħadet ħsiebhom mukki lil Pito u l-Pita?
Għaliex Petrina għazlet l-mug il-kokka biex tejna tiħossib l-friħ taħħa? Kif taħseb li ħassewom Pito u Pita? Meta nfirdu minn l-familja taħħom u marru jgħixhom ma' Muki? Stejdilhom dejjem Petrina lill-uleda? Liema huwa l-lok favorit ta' Pito u Pita? U int, xi tħobb tilab? Xi tħobb tilab l-aktar? U ma' min? Taħseb li Pito u Pita huma kuntenti jgħixu ma' Muki? Kif taf? Min huma n-nies li jieħdu ħsiebek? Tfal, iksa jirrispondu xi wħud minnhom u bogħtu omna. Kemm kienet storja sabiħa u ġvera tfal. Issa tfal, għaliex għandi lil-ħut Pito u Pita? Ħutom l-oħra daw tfal. U dik il-mama Petrina. U nagħmlu waw. U ż-żewġ familji jingħaqdu flimkien xi ħlew tfal. Nispera li jogħġbitkom din l-istorja tfal. Wasal il-ħin biex inħallikom. Saħħa tfal. Inħobbkom ħafna. U komplu waqraw il-kotba għax l-istejjer joħdukom fis-seħer tagħhom. Saħħa tfal. Narakom darb'oħra.